Fl-aħbarijiet tal-PBS il-ħadd filgħaxija ix-xandar servizz brabta mad-diskors tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista il-ġimgħa ta' qabel. Servizz li tratta l-ħatra ta' Simon Busuttil bħala delegat speċjali ta' Lawrence Gonzi fejn saret anke intervista ma' Busuttil innifsu. Xi ħaġa li l-mexxej Laburista Joseph Muscat iddeskriva bħala disgustanti. Il-propaganda partiġjana fil-PBS issa laħqet livelli disgustanti anke l-bieraħ stess. Il-mod ta' kif il-PBS Alla jbierek isib mod kif ġimgħa wara id-diskors tal-Prim Ministru tal-ġimgħa li għaddiet jerġa' jagħmel jisib mod biex jerġa' jippromuovi delegati speċjali biex jisimgħu lin-nies. Fil-waqt li qal li hu m'għandux bżonn ta' delegat speċjali għaliex huwa dejjem viċin in-nies, Joseph Muscat żied li l-poplu jaf aħjar u mhux ser jemmen il-logħob tal-kap tat-taqsima tal-aħbarijiet tal-PBS Natalino Fenech. Mistoqsi dwar id-dikjarazzjonijiet xokkanti illi jagħmel il-kandidat nazzjonalista Julian Gallia fil-konfront ta' dawk kollha illi ħadnu twemmin Laburista, Joseph Muscat wieġeb hekk. Kieku l-bieraħ filgħodu kien ikolli l-ewwel okkażjoni biex nitkellem ċaru tont u nikkundannhom mhux qisu ma ġara xejn. Għax il-bieraħ filgħodu min-naħa tal-Prim Ministru ma smajna xejn. Joseph Muscat iddeskriva din it-tip ta' politika bħala waħda tal-passat waqt li saħaq li l-politika qiegħda hemm biex isservi lill-poplu. Il-mexxej Laburista reġa' tenna l-weda tiegħu li gvern ġdid jaqleb il-power station ta' Delimara minn heavy fuel oil għal gass. U dan mhux biss għal ġid ta' residenti fin-naħa t'isfel ta' Malta, iżda l-ġid tal-poplu Malti wawċi kollu. Mistoqsi mill-preżentatriċi Simoncini dwar it-tnaqqis ta' 8 miljun euro nofs mis-servizzi tas-saħħa, Joseph Muscat qal li ma jitwemminx il-fatt li ser jibqgħu jiġu offruti l-istess servizzi meta se jitnaqqsu ammont sostanzjali ta' fondi. Ħanneħħu l-flus u qed ngħidu li kollox ħajbqa' l-istess. Insiba ftit diffiċli biex nemmina. Qal li fil-qasam tas-saħħa hemm lok li jiddaħlu ċertu servizzi bi sħubija mal-privat li ma' servizzi xorta jkunu mingħajr ħlas. Joseph Muscat temm b'appell għall-10 ta' Marzu li ġej u qal li għalkemm hawn nies diżillużi bil-kunsilli lokali, il-votanti għandhom għażla jew li jivvutaw lis-sindki u lill-kunsilliera Laburisti li ħadmu fl-aħħar snin u li huma sodisfatti bix-xogħol li jagħmlu, jew inkella li jivvutaw lit-tim ġdid ta' kandidati Laburisti.